Il-Prim-Ministru Robert Abela għal li wasal izmin li tiġi diskussa ideja li l komissarju għal standards jistaxi kun ex-membru parlamentari. Il-Prim-Ministru kienet wieġeb li l-ġurnalisti dwar il komissarju għall standards fil-ħajja publika. Għal il gvern ħares lejn reformi wiesa f'dak kollu li jolqot il-governanza tajba. Mistoqsim il-ġurnalisti, il-Prim-Ministru għalli l istituzzjoni tal komissarju għall standards fil-ħajja publika u għal parlamentari meħtieġ. Dr. Abela għal li u għajemmen l-għandu jkunem skrutinju fuq il-membri parlamentari u dan l-iskrutinju huwa importanti f demokratika. Naturalment, aħna nħarsu lejn riformi across the board f'dak li jolqot il-governanza tajba. Wieħed mill punti li nemmen li għandu jiġi dibattu huwa illi sallu mandek restrizzjoni li il-kommissarju għal-ħarsina l-standards ma jkunx membru parlamentari. Nemmen li għandat infetaħ il-diskussjoni jekk il-Komissarju ħarsina għal-L-Standards għandu xikun u koll, jista xikun eks-membru parlamentari. il prim ministru saħaq il-Gvern jemmen bisħieħ fl-uffiċu tal tal-Komissarju standards fil-ħajja publika. Fu kollox bil-Mizuri li għamilna minn u l-Emendi Legislativi, partikolarment la minna minn jannar tas-sena 2020 il-qoddim, u għanka qabel u koll, juru kem dan il-Gvern jemmen fil-prinċipju ta' trasparenza.